Il-President tal-Repubblika u l-Isfijiet appellaw favur l-aqda fil-pajis. F'mument fejn il-klima politika hija waħda kemm xejn sħuna anke jekk l-elezzjoni ġenerali għadha l-bogħod, il-President u l-Isfijiet tennew l-appell tal-Prim Ministru fl-aħħar jiem favur l-aqda. L-għada li kitbet artiklu fuq is-suġġett il-President tkellmet fuq ir-radju u qalet li aħna poplu Malti qabel aħna Laburisti jew Nazzjonalisti. Żiedet li fil-waqt li f'demokrazija naturali li jkun hemm l-argumenti m'għandniex inreġġaw l-arloġġ lura għax jitlef il-poplu. L-Isfijiet qalu li jinaqdu mal-President tar-Repubblika Mary Louise Colero Preca fi tħassib tagħha għas-sitwazzjoni ta' bħalissa f'pajjiżna. Fil-waqt li ninaqdu mal-President Colero Preca fl-appell f'waqtu li jagħmlet, nagħmlu sejħa lil dawk kollha ta' rida tajba biex jiżnu l-kliem tagħha u nistiednu lill-insara biex jitolbu lil Alla għani fil-ħnina jieqaf magħna fiċ-ċirkustanzi attwali. Fuq kollox nitolbu biex f'pajjiżna jisaltnu dejjem l-għaqda, l-għozza, il-libertà, il-verità u l-ġustizzja, qalu l-Isfijiet.